Kienu numru ta' ħaddiema fil-qasam tas-saħħa li tkellmu ma' Net News dwar is-sitwazzjoni kurrenti deskritta minn uħud bħala farsa sħiħa fejn numru ta' frontliners li qed jingħataw il-vaċċin tal-COVID ittellaw bil-polza biex jiddeċiedu minn fosthom se jingħata t-tilqima. Storja li kienet konfermata wkoll mill-UHM Voice of the Workers. Net News mal-ewwel saqsa lid-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne dwar din is-sitwazzjoni imbarazzanti. Viżibilment skomdu u kuntrarju għal mod li bih is-soltu jwieġeb lill-medja, Fearne ipprova jgħid li din hija biss fake news biex iwaqqa dak li qalet il-UHM. Huwa minnu li numru ta' ħaddiema tas-saħħa telgħu biex jieħdu l-vaċċin permezz ta' polza, vaċċin tal-COVID. Le, mhux veru, le. Jiġifieri tiċħat anke l-sqarri li ħarġet mill-UHM. Fake news. Mhux tal-istess ħsieb iżda Gian Paul Gauci, assistent direttur fi ħdan il-UHM, illi konferma it-ħassib li għandhom bosta ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Tal-elderly jien smajt minn żewġ postijiet differenti, żewġ homes differenti, li daw tant m'għandhomx biżejjed tilqimiet li kellhom itellawhom bil-polza biex jaraw minn minnhom ħajjieħu t-tilqima hemmhekk. Oħrajn qed jiġu scheduled biex imorru Mater Dei, li ma tagħmilx sens. Toqgħod tidħol Mater Dei biex titlaqam meta suppost it-tilqimiet jistgħu morru fil-homes. Apparti jekk il-professjonisti li jduru l-homes kollha tal-privat, daw għadhom ma tlaqmux tal-lum. Ovvjament min hu mill-qut huwa ddiżappuntat għaliex fl-aħħar mill-aħħar iridu jingħataw l-istess trattament bħal ħaddieħor u jridu jagħmlu x-xogħol dawk qed jaraw pazjenti li kapaċi jkollhom il-COVID, allura dawn huma l-aktar friskju. Fl-istessin qed ngħidu li kollox qiegħed miexi ħarir, meta mhux kollox miexi ħarir. Kieku ma kollox miexi ħarir, kieku t-tilqimiet tqasmu ma' kulħadd mal-frontliners kollha. James Aronellu, Net News.